Il-kap tad-delegazzjoni tal-Partit Laburista fil-Parlament Ewropew, Alfred Sant, sostna kif id-djufijiet fih dan l-Unjoni Ewropea ma rriżultawx minn ġrajiet li ma kinux mistennija, iżda huma riżultat ta' djufijiet fih dana. Meta kienet jirreaġixxi għad-diskors ta' Jean-Claude Juncker, Sant qal li quddiem dan kollu l-Unjoni Ewropea qed tiġġebbed iżejjed biex tipprova tilħaq il-bogħod iżejjed. Dan wassal biex ifeġġu d-dilemmi li qed jaffettwaw lill-Unjoni Ewropea waqt li llum qed tiffaċċja l-akbar problemi. Fost dawn hemm il-kriżi tal-immigrazzjoni, l-inkwiet fl-Ukrajna, it-taħwit traġiku fil-Greċja u l-qatt dejjem jiżdied b'mod persistenti fl-Unjoni Ewropea. Is-soluzzjoni għal dan it-tiġbid żejjed tal-Unjoni Ewropea għandu jkun konsolidament politiku u ekonomiku u mhux tiġbid żejjed għal Sant. Dan fil-waqt li żied li l-Unjoni Ewropea firxet l-impenji u l-aspirazzjonijiet tagħha imma m'hemmx rieda politika u lanqas il-mezzi biex tinstab soluzzjoni. L-Ewroparlamentari Miriam Dalli ffokat l-intervent tagħha dwar l-immigrazzjoni u esprimiet is-sodisfazzjon tagħha li l-President tal-Kummissjoni Ewropea qed jirrikonoxxi l-fatt li l-Unjoni Ewropea trid tkun ferm aktar b'saħħitha fuq livell internazzjonali. Fl-istess ħin dan li qalet li hemm bżonn ta' mekkaniżmi li jaħsbu fit-tul u mhux inizjattivi li jaħsbu biss biex jindirizzaw il-problemi li jinqalgħu minn ħin għal ieħor. Bħala membru tal-Kumitat dwar l-Immigrazzjoni fl-Unjoni Ewropea, Dalli sostniet ukoll li l-Unjoni Ewropea għandha tiffoka fuq il-kooperazzjoni internazzjonali biex tindirizza il-kriżi tar-refuġjati. Miriam Dalli referiet għal ċertu mexxejja Ewropej li baqgħu jinsistu fuq sistema volontarja ta' rilokazzjoni u saħqet li mekkaniżmi volontarji ma jaħdmux għaliex meta din is-sistema kienet intużat kienu ftit il-pajjiżi Ewropej li ħadu immigranti minn Malta bin-numru ta' rilokazzjonijiet. L-MP Miriam Dalli appellat ukoll biex l-Unjoni Ewropea ma tibqax tkaxkar saqajja u tistenna biex tbiddel ir-regolamenti ta' Dublin li jitfgħu r-responsabilità tal-immigranti kollha fuq il-pajjiżi tal-fruntiera.